Fiċ-ċentru pastorali Qalb ta' Ġesu fil-Qrendiet tittella edizzjoni oħra ta' The Biggest Little Motor Show mid-Diecast and Scale Model Society b'aktar minn 50 kollezzjoni differenti. Ta' kull amlaw skala ta' dak kollu li għandu x'jaqsam mat-trasport. Dil-edizzjoni qed taraw ukoll ferrovija mekkanizzata kompluta b'pajsaġġ u xenarji kollox f'minjatura. Idħul għal din l-attività u mingħajr ħlas waqt li twijat li toffri spettaklu uniku għad-dilettanti ta' kull età. Tkellimna ma' żewġ eżebituri Nathan Briffa ta' 9 snin u Jason Cini. Is-sena l-oħra ġejna hawnhekk u rajtna karozzi u għed biex nibda nġemmagħhom. Imbagħad xi jismu tħallna ġoda show u issa narma. Bħala ammont naħseb għandi forsi 250 xaġek bejwet u ieħor. U namla to be honest bdiet jiena ħobb il-karozzi dejjem ġifieri il minn meta kont żgħir bil-karozzi, bil-modelli. Imma jissu dal-aħħar żmien iktar bdejt nara l-argument il-vetturi tiegħi proprja l-kbar ma tantx bqajt nużhom jisnirid nara fiex ħanieħu pjaċir bil-passat bil-ħin free tiegħi. Din il-wirja se tibqa' miftuħa sa 8 ta' Diċembru.